Din ir-rokna qed tiġi miġuba lilkom mill-paġna ta' Facebook Kelma Kelma. Qatt ma kilt il-kirxa miegħu? Xi tfisser din l-espressjoni? Din l-idjoma nużaw għal xi ħadd li qatt ma konna ħbieb tal-qalb miegħu? Isna nkunu qed ngħidu lil dak min jafu mhux ta' ġewwa qatt ma konna ħaġa waħda. Imma l-kirxa xi tkun? Il-kirxa tagħmel parti mill-istunku tal-barri u ta' xi annimali oħra u tittiekel. Tissajjar b'ħafna modi, moqlija, stuffat, fil-forn. Mela għalhekk meta xi ħadd jiekol kemm jiflaħ jgħid imlej tal-kirxa, għax ikun mela l-istonku waħda u sew. Iżda ngħid jien, x'rabta hemm bejn l-istonku tal-barri u l-ħbieb tal-qalb? Biex issajjar il-kirxa trid ħafna xogħol, l-ewwel trid taħsilha sew, imbagħad tallija xi satejn fl-ilma bil-melħ u wara tibda ssajjara bil-mod. Dan ifisser li meta tistieden lil xi ħadd biex jiekol il-kirxa miegħek, bil-fors li jkun ħabib sew tiegħek, la tkun ħadd dan l-intrigu kollu biex tlestilu l-kirxa, iżda mhux kulħadd jaqbel ma' din l-interpretazzjoni. Hemm min jgħid li din l-idjoma ġejja mill-fatt li l-kirxa hija ikla li aħna l-Maltin ma nsajruhiex lill-mistednin, iżda nikluha bejn tal-familja. U għalhekk li jekk qatt ma tkun kilt il-kirxa ma' xi ħadd, dak ix-xi ħadd ma jkunx ta' ġewwa. Grazzi lil dawn il-kumpaniji tal-appoġġ tagħhom. Ta' Mena Estate, ta' Nenu The Artisan Baker, Pasta Zara, Maple Bakery u l-paġna ta' Facebook Kelma Kelma.